Se terġa' ssir il-Malta Classic ġewwa l-Imdina. Din l-attività se ssir bejn il-5 u 8 ta' Ottubru biex ikun apprezzat l-istil antik tal-karozzi. Numru ta' nies se jkunu qed jipparteċipaw bil-karozzi klassiċi tagħhom fosthom barranin. Tkellimna mas-Sindku tal-Imdina Peter Santmanduka li għalilna dwar il-preparazzjonijiet li qed isiru. Din is-seba' edition li se ssir ġew l-Imdina. Aħna meta jsir il-Concours d'Elegance, ovvjament inneħu l-karozzi mill-pjazza u jagħmlu l-xew hemmhekk. U mbagħad il-ġurnata ta' wara jkun hemm il-Grand Prix. Fil-5 ta' Ottubru se ssir Hill Climb. L-għada se ssir l-Imdina Concours d'Elegance fejn se jkun hemm numru ta' karozzi eżibiti. Fl-aħħar jumejn imbagħad isir il-Grand Prix fejn se jsiru tlielaq tal-karozzi bis-semm ta' bejn 8 u 10 karozzi kull tellieqa. Preżenti se jkun hemm partiċipanti minn pajjiżi differenti b'karozzi li nħarġu qabel l-1970. Għaltilna aktar dwar dan it-teżorir għal dan l-avveniment Pamela Said. Grand Prix maqsuma fuq 4 days. Thursday konna Hill Climb li ssir Melliħa. Friday issir Concours d'Elegance ġewwa l-Imdina. U Saturday u Sunday ikun hemm it-tliela l-Imdina wkoll. Saturdays ikunu timed racing, whereas Sunday ikun few cars against each other according ta' timings li jkunu saru is-sibt. Friday Concours d'Elegance ikun hemm ħafna mill-karozzi on display. Ikun hemm judges li jiddeċidu which are the best cars u hemm ċertu kategoriji li ħajaddu minnhom. Ukoll ikun hemm in-nies kollha dressed up għall-epoka tal-karozza. Whereas mbagħad Thursday kif għatilkom ikun hemm il-Hill Climb li tkun karozzi one at a time u jitilgħu it-triq tal-Melliħa racing against the time. L-attività Malta Classic ta' din is-sena se tkun is-7 waħda organizzata.